id-29 ta' Settembru, festa tal-Arkanġli Mqazza Mikiel, Gabriel u Rafael. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 1, versi minn 47 sa 51. Meta Ġesu ra lil Natanajel riesaq lejh, qala lih: "Ara, dan tassew wieħed minn Iżrael li jixraqlu dan l-isem, ma hemm ebda erq fih." Natanajel staqsih: "Kif sirt tafni?" U Ġesu wieġbu: "Rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma sejjaħlek Filippu." "Rabbi," qallu Natanajel, "int l-iben ta' Alla, inti s-Sultan ta' Iżrael." Ġesu wieġbu: "Qiegħed temmen għax għedtlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin? Għattara ħwejjeġ akbar minn dawn." U żied jgħidlu: "Tassew, tassew ngħidilkom, għattaraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla tilgħin u niżlin fuq bin il-bniedem." Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Kif nistgħu insiru nafu għalina nfusna u ngħinu oħrajn biex isiru jafu b'ċertezza li Ġesu huwa vera l-iben ta' Alla u s-Salvatur tad-dinja? Mill-Vanġelu tal-lum narfu li argumenti għaqlin biss rarament irebħu n-nies għall-Evanġelju, imma laqa personali mal-persuna ta' Ġesu Kristu għandha l-qawwa li titrasforma il-ħajja ta' bniedem għal dejjem. Natanajel sab li Ġesu hu aktar milli kien it-tama u ħolom dwaru. Alla poġġa f'kull qalb għaġġ u xewqa kbira biex insiru nafu lil min ħalaqna u ngħixu fl-imħabba tiegħu għal dejjem. Kien għalhekk li Santu Wistin stqar: "Int għamiltna għalik, o Alla, u qalbna ma ssib qatt kwiet jekk ma tistrieħx fik." Natanajel laqa lil Ġesu bħala l-iben ta' Alla u s-Salvatur. Ġesu min-naħa tiegħu u li ra xem f'qalbu u rieħ li l-wediet u l-profezziji kollha tat-Testament il-Qadim kienu issa qed iseħħu bih. Il-mulej Ġesu jiftaħ triq quddiem kull wieħed u waħda minna biex minna nitilgħu il-ġenna u nnifsu u s-sellum li Ġakob fit-Testament il-Qadim ra f'ħolma li ta' Alla. Imma sa minn din id-dinja stess, is-saltna ta' Alla hi preżenti f'dawk li jfittxuh u li jagħmlu r-rieda tiegħu. Inti titlob bil-qalb u b'konvinzjoni kif għallimna Ġesu: "Missierna, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-art." Missier Aziz, permezz ta' ibnek Ġesu, inti ftaħtilna it-triq għall-ġenna. Bħalma irrivelajt lilek innifsek lill-patriarki u lill-profeti, hekk irrivela lilek innifsek lili, ħalli jien nigglorifikak fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. Aziza Ommi Marija, inti li kont l-ewwel dixxiplu ta' ibnek, nitolbok issomni qribek ħalli minn għandek nitgħallem ngħix fil-ferħ tal-preżenza tal-mulej u qatt ma nitlef it-triq li twassalni għall-milja tas-saltna ta' ibnek fil-ġenna. Amen.